Issa sar magħruf li l-esperti tal-qorti ser jieħdu x-xhur sabiex ikunu jistgħu jiftħu jaċċessaw il-mobile ta' Joseph Muscat minħabba l-fatt li l-eks mexxej tal-Labor għażel li ma jagħtix il-passwords tiegħu lill-qorti b'riżultat ta' dan jaf tgħaddi sena qabel jaċċessaw il-mobile tiegħu. Dan ħareġ hekk kif tul il-jum komplet il-kawża kontra Joseph Muscat, Chief of Staff tiegħu Keith Schembri, l-eks deputat mexxej tal-Labor Konrad Mizzi u diversi persuni oħrajn akkużati b'ħasil ta' flus, korruzzjoni u tixħim fil-każ tad-dil tal-isptarijiet. Keith Kutajjar, espert tal-qorti, ġabar il-mobile ta' Muscat fl-20 ta' Ottubru li għadda u minn dakinhar ilu jagħmel l-almu tiegħu sabiex jiftaħ il-mobile minħabba l-fatt li Muscat għal raġunijiet li jaf ma jridx jagħti il-passwords tal-mobile tiegħu. Dan ifisser ukoll il-mobile ta' Muscat inġabar kważi sena wara li l-kawża tal-Vitals inqatet definitivament fl-appell fejn kien konfermat li d-deal kien mhux biss frodi imma sar b'konfoffa. Fix-xita tiegħu l-espert tal-qorti sostna li tfittxija software biex jinfetaħ il-mobile ta' Joseph Muscat taftiħu kważi sena dan b'riżultat li ser jintefqu aktar flus mill-istess qorti u spejjeż mit-taxxi tal-poplu. Dan kollu issa jitfa' dubji serji dwar x'kienet ir-raġuni li Joseph Muscat għażel li ma jipprovdix l-għajnuna neċessarja li qed titlob l-istess qorti biex l-eks Prim Ministru jikkolabora. Dawn il-mistoqsijiet qed iqumu wkoll għal fatt li fl-elezzjonijiet ta' Ġunju li għadda Joseph Muscat għamel kampanja sħiħa jirkeb fuq il-karru ta' bosta kandidati tal-Labor sabiex jipprova juri l-innoċenza tiegħu u issa meta għandu ċans joħroġ il-provi donnu qed jirreżisti.